Fil-katekesi tagħna llum eżisti ser nkomplu nirriflettu dwar l-ittra apostolika illi l-Beatu Ġwanni Pawlu T tagħna fil-bidu tal-millenju ġdid fis-sena 2001 li propju ġib l-isem fil-bidu tal-millenju ġdid. Fejn fiha l-Papa ta' biex ngħidlek programm estensiv ta' dak li għandha tkun it-tiġdid tal-Knisja fi żminijietna. Nistgħu ngħidulu anke programm ta' evangelizzazzjoni ġdida. Fejn Ġwanni Pawlu T enfatizzana li jeħtieġ nibdew mill-ġdid minn Ġesu fil-Knisja. Illi fil-Knisja ċ-ċentru ta' kollox huwa l-persuna għażiża ta' Sidna Ġesu Kristu. U allura l-Papa proponilna li nduru l-kol kemm aħna mill-ġdid lejn il-kontemplazzjoni tal-wiċċ ta' Ġesu permezz tal-Evanġelju. Il-bżonn ikunu meħtla tal-kodba mqazza biex inkunu nistgħu nafu l-Ġesu. Min ma jafx il-Vanġelu kif kien jgħid San Ġilormu ma jafx il-Kristu. Imbagħad il-Papa qalilna dwar l-importanza li f'dan kollu aħna msejħin biex inkunu qaddisin. U mbagħad tagħna triq itinerarju biex ngħidu hekk għall-formazzjoni tad-dussija tagħna li kien jinkludi il-primat tal-grazzja li kollox irid jibda mill-grazzja tagħna fil-ħajja tagħna. Kien jinkludi ċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija mod speċjali f'jum il-Mulej, is-sagrament ir-rikonċiljazzjoni, ix-xandir tal-kelma talla, it-talb u t-talb bil-kelma talla. Imbagħad il-Papa Ġwanni Pawlu T enfasizzana dwar ix-xhieda tal-imħabba li għandu jkun hemm fil-Knisja fiħdan il-komunità Nisranija. Illum sejrin nitkellmu dwar dik li Ġwanni Pawlu T f'din l-ittra isejħilha bħala l-ispiritwalità tal-komunjoni, propju kif jikteb fil-paragrafu 43 ta' din l-ittra. Kif qegħdin nagħmlu f'daw il-katekeżijiet sejjer naqra parti mill-ittra u mbagħad nikkummenta fuqha pass pass. Mela, paragrafu 43 Ġwanni Pawlu T jikteb hekk. Li nagħmlu l-Knisja id-dar u l-iskola tal-komunjoni. Din hija l-isfida l-kbira li rridu nħabtu wiċċna magħha fil-millenju li għadu kif beda. Jekk irridu nkunu fidili għall pjan ta' Alla u nwieġbu għax-xewqat l-aktar profondi tal-Knisja. Mela kieku aħna kienna ngħidu li nfusna eżisti fi żminijiet li qegħdin ngħixu, x'inhi waħda mill-isfidi li għandha l-Knisja? U jekk nistaqsu b'mod iktar li mill-isfida l-kbira li għandha l-Knisja. Skont il-Papa Ġwanni Pawlu T, l-isfida l-kbira li għandha l-Knisja din li l-Knisja ssir dar u skola ta' komunjoni. Xi tfisser? Dar hija l-post fejn inti tgħix. Mela hija l-post fejn inti tgħix il-komunjoni. Skola hija l-post fejn inti titgħallem. Mela l-Knisja tkun il-post fejn aħna ngħixu il-komunjoni, jiġifieri l-għaqda ta' bejnietna u l-għaqda tagħna mal-Alla. Fl-istess ħin il-Knisja tkun l-iskola tal-komunjoni, il-post fejn aħna nitgħallmu kif ngħixu f'din l-għaqda tagħna mal-Alla u l-għaqda tagħna ma' xulxin. Imbagħad il-Papa ikkomplejt imma dan xi jfisser fil-prattika. Hawn ukoll jikteb il-Papa l-ħsibiet tagħna jiġru minnu fih fuq l-azzjoni li trid tittieħed. Imma dan ma jkunx l-impuls tajjeb li għandu jimbuttana. Qabel ma nfasslu pjani prattiċi jeħtieġ li mmexxu l quddiem l-ispiritwalità tal-komunjoni billi nagħmlu għal prinċipju ta' edukazzjoni li għandu jmexxina kull fejn l-individwi u l-insara jieħdu l-formazzjoni tagħhom, kull fejn jieħdu t-taħriġ tagħhom il-Ministri tal-Artal, il-persuni konsagrati u l-ħaddiema pastorali, kull fejn jibnew il-familji u l-komunitajiet. X'qed jgħid il-Papa hawnhekk? Il-Papa qed jgħid isma' aħna faċilment meta ngħidu l-Knisja għandha sfida li tkun dar u skola ta' komunjoni. It-tieni mistoqsija tkun kif ħanamlu dan? Il-Papa jgħid nisma' t-tendenza tagħna tista' tkun
li ngħidu ejja ħanaraw kif ħanaqbdu nagħmlu dina, ħalli jieħdu dik id-deċiżjoni prattika. Ħanamlu hekk, ħansibu dik is-soluzzjoni biex ikun hawn iktar għaqda, aktar imħabba bejnietna. U l-Papa Ġwanni Pawlu t-tieni eżistijaj, qiegħed jagħmilha ħafna ċara qed jgħidilna isma' qabel ma aħna nieħdu daw it-tip ta' deċiżjonijiet. Qabel kollox aħna jeħtieġ xi ħaġa oħra. Din ix-xi ħaġa oħra hija li rid ikollna spiritwalità ta' komunjoni. Xi jfisser li jkollna spiritwalità ta' komunjoni? Jiġifieri il-bod kif aħna ngħixu l-ħajja nisranija, il-ħajja spiritwali tagħna rid ikollha ċerta aspetti, il-ħajja interjuri tagħna, il-ħajja tagħna ma' Alla, il-ħajja tagħna fit-talb, irid ikollha ċerta viżjoni li tinkludi id-dimensjoni tal-komunità. U din il-Papa jagħmel enfasi fuq għaliex aħna jista' jkun illi f'xi mumenti id-dimensjoni tal-komunità ma kienitx parti mill-ispiritwalità tagħna. Imma hija aktar jiena u Ġesu u nifqu hemm. Mentri llum il-Knisja qed turina li x-xewqa profonda ta' Ġesu hija li nkunu mhux jiena u Ġesu imma aħna u Ġesu fih dan il-komunità. Issa l-Papa jgħid ukoll li din tkun prinċipju ta' edukazzjoni mela. Kull fejn qed jgħid il-Papa, is-saċerdoti, ir-reliġjużi, il-familji, lajċi impenjati qed jiġu formati, u wieħed mill-prinċipju, anzi il-prinċipju li għandhom ikollhom hija d-dimensjoni ta' komunità. Ma nistgħux aħna niffurmaw pereżempju saċerdoti fis-seminarju, patrijiet u sorijiet fil-konventi, illi m'għandhomx għal-qalbhom laqda fih dan il-komunità, mhux biss fejn jgħixu, ma manka fejn jaħdmu, fejn qed evanġelizzaw. Issa l-Papa se jagħtina bażikament 4 aspetti ta' dak li tfisser fil-prattika l-ispiritwalità tal-komunjoni. L-ewwel ħaġa din. L-ispiritwalità tal-komunjoni tfisser fuq kollox. Il-qalb tikkontempla t-Trinità li qed tgħix fina u d-dawl tagħha jeħtieġ li nkunu nafu narawh fuq il-wiċċ tal-aħwa tagħna madwarna. Qed jgħidilna li l-ispiritwalità tal-għaqda tal-komunjoni tibda billi aħna nikkontemplaw l-Alla Trinità. Għaliex? Għaliex l-għaqda ma tibdix minna l-bnedmin, l-għaqda tibda minn Alla li huwa għaqda fih innifsu, Missier, Iben u Spiritu Santu. Huwa biss fejn hemm din l-għaqda ta' Alla li jista' jkun hemm l-għaqda vera. Jekk aħna ma nikkontemplawx l-għaqda f'Alla, maħniex ħanifhmu l-bżonn tal-għaqda ta' bejnietna. Għaliex il-Bibja tgħidilna li l-bniedem maħluq fi ġbija ta' Alla. Xi tfisser? Li aħna maħluqin fi ġbija tal-għaqda li hemm fit-Trinità, il-komunjoni li hemm fit-Trinità. Mela aħna biex inkunu ġbija ta' Alla fuq din l-art, irridu nkunu komunità maquda. Jien jekk m'iniex f'komunità, jekk jien m'iniex maqud mal-oħrajn fl-imħabba, jien ma nistax inkun ġbija ta' Alla fuq din l-art. Għax ġbija ta' Alla tinsab l-għaqda ta' bejnietna li tirriflessi l-għaqda li hemm f'Alla nnifsu. Mela, jeħtieġ li anke aħna eżistijaj iridu nibdew biex ngħidu hekk nikkontemplaw aktar, mhux biss lil Ġesu, imma l-għaqda bejn il-Missier li bejn l-Ispiritu Santu. Imbagħad it-tieni aspett tal-ispiritwalità tal-komunjoni illi l-Papa qiegħed jipproponilna hija dan. L-ispiritwalità tal-komunjoni tfisser li nkunu nafu nħarsu lejn ħutna fil-fidi fil-għaqda kbira tal-ġisem mistiku u għalhekk inqisuhom bħala biċċa minni. B'hekk nitgħallmu naqsmu magħhom il-ferħ u l-niket tagħhom, nintebħu bix-xewqat tagħhom u ngħinuhom fil-ħtiġijiet tagħhom u noffruh biberija soda u ġenwina. Hawnhekk il-Papa qed jgħidilna kliem tas-sew sabiħ, tas-sew importanti. L-ispiritwalità tal-komunjoni tfisser li nkunu nafu nħarsu lejn ħutna fil-fidi fl-għaqda kbira tal-ġisem mistiku u għalhekk inqisuhom bħala biċċa minni. Li jiena nħares lejn l-insara dawk
li mmur il-quddis ta' nhar ta' ħadd magħhom, dawk li mmur il-quddis kuljum magħhom. Dawk li huma fil-għaqda, fil-grupp, fil-movement, fil-komunità, fil-fraternità tiegħi. Dawk huma parti minni għaliex jiena parti mill-ġisem ta' Ġesu. Jiena parti minn dan il-ġisem ta' Kristu. U allura x'jien parti minn dan il-ġisem, kull parti tal-ġisem li tolqotni. Men huma parti minni. Hawnhekk eżisti importanti li aħna nifhmu li aħna parti minn dan il-ġisem spiritwali, mistiku ta' Kristu. Aħna ma nistgħux ngħaddu mingħajr xulxin. Xi tfisser fil-prattika? Tfisser jgħid il-Papa nitalmu naqsmu l-ferħ u n-niket tagħna. Nintabħu bix-xewqat tagħna ta' xulxin. Ngħinu l-xulxin fil-ħtiġijiet tagħna. Noffruh biberija soda u ġenwina. U hawnhekk iridu nagħmlu riflessjoni. Inti bħala nisrani hemm dawk l-insara f'ħajtek li inti tista' taqsam magħhom il-ferħ u n-niket. Hemm insara li qed jintabħu bix-xewqat li hemm fik, li qegħdin jgħinuk, li qed joffrulek biberija soda u ġenwina. Bil-maqlub, inti tħalli min jaqsam il-ferħ u n-niket tiegħu miegħek bħala nisrani. Inti tintabaħ bix-xewqat li hemm fil-qlub tal-insara l-oħra, tgħinhom fil-ħtiġijiet tagħhom, toffrih biberija soda u ġenwina. Qed nagħmel enfasi li dan huwa l-insara ta' bejnietna x'hekk il-Papa tkellimna mill-laqda ta' bejnietna fil-Knisja. Jekk m'hemmx laqda ta' bejnietna fil-Knisja, kif ħadd tfur barra mill-Knisja u tinxteret fuq l-oħrajn? Aħna rridu eżistijej naraw u nkunu ħafna ċari. Irridu nkunu ċari fuq din. Il-Kristjaneżmu, id-dixxipulat wara Ġesu mingħajr dimensjoni qawwija ta' komunità fejn aħna nafu li xulxin, nħobbu l-xulxin, nafu l-istorja ta' xulxin qed nimxu flimkien. La Kristjaneżmu huwa fjak mingħajr id-dimensjoni. L-ewwel ħaġa li għamel Ġesu meta ġabar l-apostli, ġabarhom f'daqqa. Ma qal xahar l-nhar ta' tnejn intaqa' miegħek, it-tlieta ma' dak, l-erba' ma' ieħor, il-ħamis ma' ieħor, il-ġimgħa ma' ieħor, is-sibt ma' ieħor u l-ħadd noħdof. Le, Ġesu ġabar l-apostli flimkien minkejja li kellhom backgrounds differenti, jaħsbuha differenti, ma kinux jaqblu bejniethom, ma l-ewwel ħaġa li għamel Ġesu ġabhom f'komunità. U l-Knisja jekk tkun fi żminijietna rridu nibnu komunità. Jekk nagħmlu ħafna affarijiet oħrajn eżistijej, jekk nibqgħu nirripetu l-programmi tagħna minn ġimgħa l-oħra, minn sena l-oħra, u maħniex nibnu komunità vera, nies li jqisu l-xulxin bħala parti minn xulxin, nies li qegħdin jaqsmu l-ferħ u n-niked bejniethom, nies li jgħinu l-xulxin bih biberija soda u ġenwina, allura maħniex nilħqu l-iskop għalfejn aħna nsara. Din hija sfida li aħna għandna u li għandna bżonn nagħmlu riflessjoni serja kif ħanpoġġu dan fil-prattika. It-tielet aspett li Ġwanni Pawlu t-tieni jgħidilna. L-ispiritwalità tal-komunjoni tfisser ukoll li nkunu nafu naraw dak li hu pożittiv fl-oħrajn. Nilqawh u nożżuh bħala rigal mingħand Alla. Mhux biss rigal għalija jew għal oħti li rċevuh direttament, imma rigal għalija. Hawnhekk il-Papa qed jistedin eżisti li l-ewwel ħaġa jiena rrid nara fid-doni l-kariżmi dak li hu pożittiv l-oħrajn. Nilqgħu u nożżu bħala rigal ta' Alla għalija. L-ewwel li naraf il-pożittiv l-oħrajn kemm għandna bżonn eżisti dina. Li narfu d-kariżmi ta' xulxin anke fil-Knisja, fil-parroċċi, l-laqdiet differenti tapprezzaw id-doni differenti ta' xulxin. Għaliex xi kultant eżistijej, jista' jkun illi anke laqdiet bejniethom huma mifrudin. M'hemmx laqda vera fl-Ispirtu Santu. Min jiġbed għal naħa, min jiġbed għal oħra. U ma nifhmux li aħna rigal għal xulxin. Xi drabi eżistijej jsiru ċerti żbalji f'ċerti raġunamenti. Per eżempju, sib min jgħidlek, aħna għall-argument ħansemmi tal-Legion of Mary, mela l-ispiritualità Marjana hija għalina,
Imma aħna m'għandna xejn naqsmu mal-karizmatiċi d-doni tal-Ispiritu Santu. Jew karizmatiċi jgħidulek isma' aħna nemnu ħafna bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, bid-doni tal-Ispiritu Santu, imma l-Madonna mhix għalina, dika għal tal-Legion of Mary, għal dawk li huma devoti tagħha. Jew jgħidulek isma' pereżempju aħna qegħdin fil-mixjan ekumenali, aħna importanti l-katakezi li nirċievu, eċetera, imma r-rużarju ma jgħodx għalina, nitolbu bl-ilsnaq ma jgħodx għalina. Meta naqbdu u dawn id-doni differenti li Alla jkun ta' komunità, moviment, mixja partikolari, u tkun iktar qawwija f'dak l-aspett. Imma rridu nifhmu dak mhux biex jibqa' magħluq. Semmej daw it-tliet movimenti għall-ebda raġuni partikolari, ġifier ħadd ma jew għalih jew jaħseb qed ngħid xi ħaġa partikolari. Ma biex nagħti eżempji biss, dak kollu li għandhom il-Legion of Mary u tal-Knisja sieħa. Dak kollu li għandhom il-karizmatiċi u tal-Knisja sieħa. Dak kollu li għandhom tal-mixjanija komunali u tal-Knisja sieħa. Ma nistgħux nibqgħu b'daw il-mentalitajiet. L-Ispirtu Santu qed jagħti dan il-ġid kollu permezz l-qdiet u l-movimenti li l-Knisja sieħa. U jekk dawn id-doni mhux se nopprezzawhom bħala doni tal-komunità nisranija b'mod sieħ, imma ngħidu dak tal-liġi, dak tal-karizmatiċi, dak tal-negatu komunali. Jekk nifqu hemm, nistgħu l-istatwili, dak tal-fokolarini, dak tal-azzjoni kattolika, ġifieri għandna lista ma tispiċċax. Jekk il-benna li hemm fl-qdiet u l-movimenti tingħalaq fl-qdiet u l-movimenti eżistijej, anke l-qdiet u l-movimenti jmutu. Għaliex kull ma Ġesu jagħti kull għaqda u moviment huwa l-ġid tal-Knisja. Allura hemm bżonn illi l-qdiet u l-movimenti jkompli jagħtu l-Knisja, il-komunità nisranija sieħa, u hemm bżonn li l-komunità nisranija sieħa tinfetaħ aktar għal qdiet u l-movimenti. Imma dan qed ngħid tal-qdiet u l-movimenti japplika anke għal kull don ieħor, kull kariżma oħra li Alla jagħti. Jekk hemm ħuk nisrani li għandu don, Alla jagħti dak id-don lilek permezz tiegħu. Iktar ma inti tifhem li inti parti minn dan il-ġisem ta' Kristu, allura mhix għalfejn imulej jagħti dak id-don lilek. Jekk dak il-ħadd ieħor isu taħlilek għax inti parti minn dan l-istess ġisem. Inti jekk ġismek huwa tajjeb, ġismek kollu jkun kuntent, mhux nenek biss jew l-istonku biss, ġismek kollu jħossu tajjeb. U hekk iridu nkunu aħna. Jekk xi ħadd minna irċieva don, karizma, talent, mhix tajjeb, aħna l-koll qegħdin ingawdu minnu. Allora naraw qegħdin nirrikonoxxu dawn id-doni jew nagħlqu għajnejna u ma nagħtux każ, kulħadd moħħu biss fid-don tiegħu, fil-karizma tiegħu, fid-don tal-għaqda tiegħu, fid-don tal-grupp tiegħu. U ma ninfetħux għal dak li l-Ispirtu qed jagħmel permezz ta' ħadd ieħor anke jekk mhux bija. It-tieni ħaġa, aħna qegħdin nilqawhom daw id-doni jew anke jekk nirrikonoxxuhom imma ngħidu dawn jiena ma rridx ikolli xejn naqsam, ma rridx naqsam mal-ħidma li l-Ispirtu qed jagħmel fi grupp ieħor. Kif nistgħu aħna nirreżistu l-Ispirtu Santu b'dan il-mod? Kif nistgħu? Supervja. U din naraw aħna fil-parroċċja din nilqgħu id-doni ta' xulxin laqdiet il-movimenti bejniethom, l-qassisin u l-patrijiet u s-sorijiet. Hemm dan il-ftuħ verament bejnietna. Lajċi tant impenjati li għandhom tant karizmi, saċerdoti verament din nilqgħu id-doni li Alla tal dawn ħutna mhux neqdew bihom ta' nilqgħuhom ta' vera. Li tilqa' ifisser li inti tagħti spazju. Inut li jiena kun kappillan u ngħidlek kemm taf id-doq qatt ma nagħtik spazju li doq fi knisja, biex nagħti eżempju ta'. Jiena kemm taf taqra qatt ma nagħtik ċans taqra fi knisja. Kemm taf titlob qatt ma nagħtik ċans tmexxi mument ta' talb fil-komunità. Inutli. Nirrikonoxxi li għandek don u ma nagħtikx l-ispazju biex tħaddem dak id-don. Li nilqgħu id-doni li l-Ispirtu Santu jagħti fl-ispiritwalità tal-komunjoni jfisser li nagħmlu spazju. Spazju għal kull persuna li l-mulejta xi rigala. Ċertament għandu jkun hemm il-formazzjoni, l-edukazzjoni, id-disċerniment, il-prudenza, l-umiltà fit-tħaddim ta' kull don, imma jrid ikun hemm l-ispazju biex dan iseħħ eżisti. Għaliex jekk le nkunu qegħdin noffendu l-Ispirtu Santu. Ir-raba ħaġa li Ġwanni Pawlu Tini jgħidilna l-ispiritwalità ta' komunjoni tfisser fl-aħħar nett insibu wisa għal ħutna billi nerfu it-tabijiet ta' xulxin
u billi nieqfu lil ħajriet egoistiċi li jaqbdu magħna bla waqfien u jqanqlu l-kompetizzjoni, karrieriżmu, ambizzjoni esaġerata, sfiduċja u għejra. Il-Papa qed jgħid hawnhekk li aħna rridu nagħmlu wisa' għal ħutna, dal-wisa' fejn rridu nagħmluh f'qalbna. Biex nerfgħu il-piż ta' xulxin li nkunu maqudin bejnietna ifisser li jiena nerfa' l-piż tiegħek u int terfa' l-piż tiegħi. Xi kuntant issib min jgħidlek jien ma rrid nabbil lil ħadd, dik hi supervja. Mhix għattu umiltà eżisti. Mhux tabbuża minn dak li jkun tagħmel ġenerożità tiegħu. Imma jekk int għandek bżonn l-oħrajn li jerfgħu il-piż tiegħek, bl-umiltà kollha titħallihom jagħmlu dan. Xi drabi rridu ngħinu ma naċċettawx min jgħinna. Xi drabi rridu nħobbu ma naċċettawx min iħobbna. U dika mhijiex umiltà. Mhijiex l-ispirtu tal-Knisja, l-ispirtu talla illi jaħdem fina. Aħna rridu nagħmlu wisa' għal xulxin biex nerfgħu it-tabija ta' xulxin. Kif jgħidilna San Pawl fl-Ittra Galatin kapitlu 6 vers 2. Min-naħa l-oħra irridu bejnietna niġġieldu l-egoiżmu li hemm fina, il-kompetizzjoni li jista' jkollna bejnietna, il-karrieriżmu, l-ambizzjoni, l-sfiduċja u l-għejra. U dawn nistgħu nsibuhom eżisti fl-għaqdiet, fil-movimenti, fil-komunitajiet, fil-parroċċja. Dawn l-affarijiet li nsibuhom fuq il-post tax-xogħol u f'qalb minn ma jemminx insibuhom anke fina bejnietna fil-Knisja. Kompetizzjonijiet, kemm għandna kompetizzjonijiet xi drabi b'festi, bejn festa u bejn oħra, bejn raħal u bejn ieħor, dawn mhumiex minn Alla. Il-karrieriżmu li int tipprova tkun fil-Knisja tilħaq, tista' tkun saċerdot li tittamel karriera fil-Knisja. Tista' tkun li inti għandek don u trid tużaħ fil-Knisja biex tagħmel nejm, tagħmel karriera lilek innifsek. L-ejra eżisti, kemm jista' jkollna ejra li tkisser min ġenwinament jixtieq joffri s-servizz tiegħu fil-Knisja. Inħallu dnub tal-ira jkisser kemm iridu noqogħdu attenti. Nagħlaq b'dak li Ġwanni Pawlu t-tieni, ejjew ma nitqarqux. Jekk ma nimxux f'din it-triq spiritwali, l-istrutturi esterni tal-komunjoni ftit li xejn jistgħu jkunu ta' siwi għalina. Isiru mekkaniżmi mingħajr ruħ, maskri ta' komunjoni, aktar milli mezzi li jfissru din il-komunjoni u jgħinuha tikber u tisviluppa. Il-Papa qed jgħid isma' jekk m'hemmx din l-ispiritwalità ta' komunjoni, inutli noqogħdu niltaqgħu flimkien u nlaqgħu il-Kunsill Parrokjali u nlaqgħu dik il-Kummissjoni u dak il-Kumitat, inutli. Huma biss maskri daw. Daw suppost qed jesprimu l-għaqda ta' bejnietna, ma jekk m'hemmx din l-ispirtu, allura dawn huma maskra, falsità, ipokrezija, għerq fil-Knisja. U jista' jkun li dil-kelma ta' Ġwanni Pawlu t-tieni lilna llum trid neżżana minn din il-maskra. Forsi neħdu xokk li aħna minn għalina Kunsill Parrokjali maqut u aħna maskra, lejra mill-sfiduċja mill-piki bejnietna. Minn għalik li inti l-prej grupp tiegħek sejjer tajjeb u tista' tinduna li hemm maskra. Minn qdiet li l-laqda tiegħek sejra tajba jista' jkun hemm maskra m'hemmx għaqda vera. U Ġwanni Pawlu t-tieni tgħidilna ejjew ma nitqarqux għax jaf il-Papa li aħna faċilment nitqarqu. Ejjew nkunu fil-verità eżisti. Namlu kuraġġ ma naqtawx qalbna il-mulej huwa magħna fid-djufija tagħna mill-qawwa tal-Ispirtu Talla li tidħol fina u jgħinhu sabiex aħna nistgħu nkomplu mixjin il qudiem. Ejjew għalhekk eżistijej b'fiduċja sieħa f'Alla naħdmu għal din l-għaqda ta' bejnietna ħalli meta n-nies jaraw l-għaqda ta' bejnietna jemmnu f'Alla, jiskopru l-Ġesu, iduqu l-imħabba tiegħu u bekk il-Knisja tkun tista' tevanġelizza u tiġbor il-poplu talla fl-imkien.